Il-Partit Nazzjonalista jiddefendi l-sieħba tal-ex kap Simon Busuttil Kristina Ketkuti wara l-artiklu li kitbet mimli attakki kontra s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci. F'artiklu li kitbet fuq it-Times, Kristina Ketkuti akkużat b'mod insolenti lil Charmaine Gauci li ma tgħidx l-affarijiet kif huma meta titkellem fl-aġġornamenti mediċi ta' kull ġimgħa dwar is-sitwazzjoni tal-imxija f'Malta. Ketkuti talbet lil Professur Gauci biex tieħu l-vaċin għal COVID-19. Hija anki tefed dubju fil-vaċin u qalet li kemm il-darba Charmaine Gauci ma tieħux it-tilqima qed turi li hemm affarijiet oħra u ma temminx fil-vaċin. Għal dan id-diskors u ieħor fosthom biex tħalli l-proċess tat-tilqim f'idejn ħaddieħor u hi toqgħod tixrob ix-xampanja, Jason Azzopardi kien fost l-ewlenin li iddefenda lil Ketkuti. Il-war nofsinhar tajjeb, Dr. Azzopardi. Taqbel ma dak li qalet Kristina Ketkuti l-bira f'dan l-artiklu fuq il-Professur Charmaine Gauci? Mhux suġġeriment ħażin iva. Quddiem il-Parlament sibna wkoll il-kap Bernard Grek li qgħad attent li ma jkundannax lil Kristina Ketkuti li appoġġjatu bi sħiħ fit-taqtija għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Taqbel ma dan is-suġġeriment li għadet Kristina Ketkuti u dak li qalet kontra l-Professur Charmaine? Kristina Ketkuti mhix parti mill-partit. Imbagħad kien hemm min qalinna li ma qarax l-artiklu, anki jekk ridna nfehmu x'kitbet l-esponenta ewlenija tal-establishment nazzjonalista kontra il-Professur Gauci. Jena ma nafx kitbet Kristina Ketkuti, għala ma nistax nikkummenta. Min-naħa tiegħu Chris Sajt laqa s-sieħba ta' Simon Busuttil u attakka lil One News. Hi qalet li mhix tieħu miżuri tajbin fuq l-imxija u bażikament qaltla biex tħalli il-proċess tat-tilqim għal ħaddieħor. Qed tinterpreta lil Kristina Ketkuti, ma nafx qalet għax importanti ħallini nirrispondik. Mela ħan nirrispondik. Qed tinterpreta x'qalet Kristina Ketkuti. Jien ma qrajtux. Imma għandkom għada Super One. Kif iddawru dak li jgħid ħaddieħor. Anki jekk Sajt għalinna li ndawru l-affarijiet, dan anki jekk fl-artiklu hemm miktub mod ċar skont Kristina Ketkuti, il-Professur Gauci hija pupazz tal-Gvern u li tieħu miżuri finta l-ġid tas-saħħa tal-poplu Malti Għawċi, Kristi De Bono għamlet bħalu u benġlita billi qalet li aħna tnieħdu l-affarijiet barra il-kuntest. Naqra out of context, m'għandix dubju. Iddefenda wkoll il-Kristina Ketkuti fuq l-attakk kontra Charmaine Gauci, deputat nazzjonalista ieħor fil-waqt li ieħor li qabel kien ikellimna fuq il-kannoli ma rridx ikkummenta. Dr. De Marco, taqbel ma dali qalet Kristina Ketkuti l-bira fuq il-Professur Charmaine Gauci? Hija opinjoni ta' Kristina Ketkuti. Ma taqbilx magħha ġifieri? Ma tgħidx ma naqbilx magħha, hija opinjoni. M'għandi l-ebda kumment nagħtik ħabib. M'għandekx opinjoni dwar dan? M'għandi l-ebda kumment nagħtik, żewġ affarijiet differenti ħafna. Barra l-Parlament sibna wkoll il dan id-deputat li mal-ewwel ma rridx jgħid x'jaħseb qabel ma lissinna il-mistoqsija. M'għandix kummenti. Taqbel ma dak li qalet Kristina Ketkuti fit-Times il-bira fuq il-Professur Charmaine Gauci? M'għandi ebda kumment x'nagħtik. Għandek opinjoni dwar? Ngħidlek li m'għandix kumment x'nagħtik jekk jogħġbok.